ċifri tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, jisħu li matul l-2022 kien hemm medja ta' madwar 162 kilogramma ta' ikel li spiċċaw jinħlew għal kull ċittadin fil-pajjiż. Ħafna minn dan l-ikel ikun li jitlesta iżda ma jiġix ikkonsmat, jew inkella tkun laħqet għaddiet id-data ta' skadenza tiegħu u allura jintrema. Meta wieħed iqabbel dan ma' ċifri tas-sena ta' qabel, iġifieri l-2021, kien hemm żieda ta' 8 kilogrammi f'din il-ħela f'pajjiżna. Min analiżi dettaljata tal-istatistika relatata joħroġ minn li żjed qed iwassal biex jinħela dan l-ikel f'pajjiżna, bil-Eurostat jipponta lejn id-djar bħala l-aktar responsabbli. Fil-fatt instab li kull residenza f'Malta kienet ittaħli madwar 88 kilogramma fis-sena, filwaqt li l-ħwienet tal-ikel u ristoranti ħlew 51 kilogramma kull wieħed. Fabbriki li jipproduċu l-ikel u ħwienet tal-merċ ħlew 14 kilogramma u 9 kilogrammi kull wieħed. L-aktar pajjiżi li b'mod komplessiv ħlew ikel kienu l-Gżira ta' Ċipru b'294 kilogramma għal kull ċittadin, segwita mid-Dannimarka u l-Portugal b'254 kilo u 185 kilo għal kull ċittadin rispettivament. Fuq in-naħa tagħhom instab li l-Ungerija, il-Kroazja u s-Slovenja lanqas li jagħtu għal ħela fejn jidħol l-ikel. Iċ-ċifri tal-Unjoni Ewropea juru li fl-istess sena il-medja ta' ħela ta' ikel għal kull ċittadin tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 132 kilo, bir-riżultat li b'kollox is-27 pajjiż iġġeneraw aktar minn 59 miljun tunellata ta' skart organiku.